Il-mara għandha ħafna x'toffri f'kull pożizzjoni illi tokkupa. Għalhekk ħassejna l-bżonn illi jinniedu l-inizjattiva għamel pass il-qudiem. Kien dan il-messaġġ ewlieni li twassal waqt konferenza tal-aħbarijiet illi fija il-Partit Nazzjonalista permezz tal-Moviment Nisa Partit Nazzjonalista u l-Fondazzjoni Għażat nida kampanja ta' taħriġ għan-nisa fil-politika. Net News tkellem mal-President tal-MNPN Mary Claire Zammit illi spjegat kif il-mara tant għandha x'toffri f'kull pożizzjoni li tokkupa illi hemm bżonn aktar nisa li jagħmlu pass il qudiem. Dan il-kors huwa ammirat għal dawk in-nisa li jridu jidħlu jagħtu semhom kemm fuq bażi lokali bħal konsilli lokali kif ukoll fuq bażi iktar ġenerali bħal elezzjoni ġenerali. Aħna nemnu illi post il-mara huwa fiċ-ċentru tal-politika, huwa fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet. Għalhekk semmejna dan il-kors għamel pass il qudiem. Min-naħa tagħha Sera Bajjada spjegat kif il-politika tmiss kull aspett ta' ħajjitna mit-trasport għall-edukazzjoni, l-għoli tal-ħajja, il-kwalità tal-ħajja u l-ġenerazzjonijiet illi se jkunu qed jirtu dan kollu warajna. Hija qalet illi l-politika f'pajjiżna jeħtieġ li jkollha aktar nisa parteċipi u li permezz ta' dan il-kors dawn in-nisa se jkunu jistgħu anke jokkupaw karigi f'policy groups u anke jkunu kandidati kemm għall-elezzjoni ġenerali u anke għall-elezzjonijiet oħrajn. Hija qalet ukoll illi se tkun preżenti istess f'dan il-proċess sabiex taqsam l-esperjenza tagħha fil-medja u fix-xandir. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello spjega illi l-Partit Nazzjonalista diġà nieda kors simili ta' dan, u ċoe dak illi kien immirat taż-żgħażagħ. Issa il-Partit Nazzjonalista ħass li għandu jniedi taħriġ għan-nisa b'mod speċjali meta tikkonsidra li kien propju Gvern Nazzjonalista illi ħater l-ewwel Direttur Ġenerali u anke l-ewwel Segretarju Permanenti li kienu nisa. Rodrika Ġus, il-Kap Eżekuttiv tal-Għażat, spjega li dan il-programm huwa mifrux fuq 4 ġimgħat fejn in-nisa parteċipi se jkunu jistgħu jiksbu ħiliet fit-tmexxija permezz ta' diskussjonijiet ma' membri parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. Dawk preżenti se jkollhom ukoll taħriġ ta' kif wieħed jitkellem fil-pubbliku dan apparti li se jkun hemm taħriġ dwar l-istrateġija diġitali, sponsorships, komunikazzjoni, intervisti u anke stqarrijiet pubbliċi. Matul dawn l-4 ġimgħat ta' taħriġ il-parteċipanti se jkunu jistgħu jifhmu l-politika minn aspett etiku dejjem skont il-valuri tal-Partit Nazzjonalista u se jkun hemm taħriġ anke dwar il-proċess leġislattiv. Apparti dawn is-sessjonijiet se jkun hemm ukoll sessjonijiet ta' prattika. Dan il-kors ħajibda fl-aħħar ta' frar. Fit-28 ta' frar se ssir l-ewwel sessjoni bejn id-9 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar it-3 u 3-10 ta' Marzu mill-5:30 ta' wara nofsinhar sa' 7 ta' filgħaxija fl-Għażat, il-Belt Valletta. Dan fil-waqt li l-aħħar sessjoni se tkun qed issir is-Sibt 21 ta' Marzu mid-9 ta' filgħodu sa' sija ta' wara nofsinhar fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. L-aħħar sessjoni se tkun tinkludi d-diskors tal-Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg u anke d-diskors tas-Segretarju Ġenerali Charles Bonello fil-waqt li se jingħata ċertifikat bħal rikonoxximent ta' dan it-taħriġ.